Naġa. N A Ein G A. Teba. Papagal. P A P P. X'in qedbet waħdek int? Uħallini Strauss, għad għandi dictation test u għawdaw l-erba kelmit ma nistax intaħlhom frasi. Oh, inti tagħmel bħali. Sit back and relax. Mhux hekk, ħallini triċ. U għaw niċċajta kont. U isma, xorta daqti tħol missjoni tal-lum. Jiġifieri għandek titgħallem tal-mussa. Daħlet il-missjoni! Hello, jina Allegra. U jina Strauss. U aħna l-investigaturi tal-Mużika. F'kull missjoni tagħna, il-boss dak li nseħħulu l-espert. Dak jaf kollox dwar il-mużika. Itina missjoni ta' riċerka dwar xi ħaġa u xi ħadd marbut mal-mużika. U aħna nużaw il-kapaċitajiet investigativi tagħna biex niskopru dak kollu li nistgħu. Biex imbagħad naqsmu l-informazzjoni magħkom. Tlaqna! Allegra, donnu l-espert, kien jaf li qed tistudja dictation u tagħna kelma oħra ġdida tqila biex titgħallem. Terminoloġija tal-Ħoss. Jinqas biss iddurli? Taf x'qed naħseb? Liha nerġgħu nitkellmu dwar il-Ħoss u forsi ħanerġgħu niltaqgħu ma' xjentista. Waslet! Għaj kem għadni hu pjaċir nerġan arakom. Anki jahna. ċabilli siħbi l-espekt u għalli li għandkom bżon lajnu nati għaj fil-missjoni jarġajtu. U jien, ġejt, e-preparata. Wow, dawn instrumenti kolla ġejn orkestra. Ele, dana biex nużawom biex nesploraw il-missjoni tal-lum. U minn serridoqom? Intom, my friends. Aħna. Ekku, ekku. Lestu ruħkom għal-maratona ta' klim u ħsejjes li mhux biss se nitgħallmu x'inhuma, imma se nippruvawhom ukoll. Immarru! Tlaqna! E però jeħtieġ li tkunu libsina l-okkażjoni. Issa ħej! Jixraq li ta'? Kulħadd postu jekk joġobkom, tlaqna tlaqna! Mela! Taħt il-banketta għandna kard bl-ewwel kelma. Allegra ċekkja daqsxejn jekk jogħġbok. Ħanara. Iva, din tgħid vibration. Ah! Yes! Il-vibrazzjoni! L-ewwel waħda. Vibrazzjoni! Tiftakru tgħiduli x'forma għandha il-vibrazzjoni? Kwadra. Stilla. Tonda. Trianglu. Mela titella tombla jew. Ħandikom hint. Forma ta' mewġa. Ekku, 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 ekku. Però mhux biss. Din tivvibra 256 Hz. Jiġifieri tivvibra 256 darba fis-sekonda. Allegra, qed tara dik in-nota mmarkata fuq il-pjanu? Hija. Doqqa ftit. Dik hija l-middle C. Il-korda tal-pjanu li għadha kif indaqqet ivvibrat 256 darba fis-sekonda. Aħna ngħidula 256 Hz. Anki dan għandu middle C. Le, imma dak jista' jipproduċih il-mużiċist meta jonfoħ.
Il-vibrazzjoni tinħoloq bejn ix-xuftejn u l-mouthpiece tal-istrument. Mbagħad tivvjaġġa fit-tubu tar-rami li hemm fl-istrument u allura l-mużiċist ikun jista' joħloq kull nota li jrid. Nista' nipprova. Da' żgur, da' żgur. Daqshekk biżejjed għallum. Għax fadlilna klejm oħra x'niskopru. Ftit fil-but tal-ġlek tiegħek ħa naraw x'kelma mit-terminoloġija rridu niddiskutu issa. Pitch u frequency. Sewwa, sewwa. Pitch. Il-pitch hija kelma fundamentali fil-mużika. Huwa l-mod kif nirreferu għal kemm ħoss huwa għoli jew kemm huwa baxx. U kollox, il-melodija, l-armonija, kollox jibda mill-pitch. Però, tafu għażatt xi kien qed jiġri? Meta ngħidilkom doqqu nota flimkien. Lesti? A one, a two, a three! Dik il-mewġa li nħolqot meta daqqejtu? Dik il-mewġa widnejna se taqbada u l-mod ta' kif nirreferu għalkemm qed taġġel dik il-mewġa hija frequency jew bil-Malti frekwenza. Il-pitch! Il-pitch. Il-pitch huwa l-mod ta' kif widnejna se tinterpreta u tifhem dik il-frekwenza. Għadha konna fadin. U dawn huma l-uniċi kliem li bihom niddiskrifu l-mużika. Le, le, le. Hemm ħafna iktar. Infatti, ejja niskopru xi ftit minnhom. Duration! Din hija l-kelma li nużaw meta nkunu rridu nagħtu ħjiel ta' kemm hija twila nota. Min x'jien tibda sa kemm tispiċċa. Għandek bżonn xi doqna ta' twila bil-klarinett. Kelma oħra. Timbre jew bil-Franċiż, timbre jew bil-Malti, timbru. Din il-kelma tintuża biex niddiskrivu l-kwalità tal-ħoss. Jew pereżempju, kif strument jinstema' differenti minn ieħor abol jkunu qegħdin jidoqqu l-istess nota jew pitch. L-iktar li nużaw din il-kelma hija meta niddiskrivu vuċi tal-kantanti. Għaliex? Għax kull persuna għandha vuċi differenti. Hemm vokabularju sħiħ ta' x'nistgħu nużaw biex niddiskrivu it-timbru ta' strumenti jew vuċi. Bħal pereżempju? Round. Brasi. Sharp. Bright. U soprano. Ara titħajjar titħol għall-opra wkoll. Thank you.
l-aħħar żewġ kelmiet li ħaniskopru llum huma tnejn li ta' spiss inħawduhom. Għaliex? Għax dejjem jimxu eat feet, dawn huma ir-ritmu u t-temp. Rhythm and tempo. Ħanurikom ritmu jiena. Ritmu huwa kif is-sejjes huma ippożizzjonati f'patterns regolari u repetuti. Waqt li tempo juri kemm il-mużika tkun għaddejja bil-mod. Jew maġla. It-tempo normalment inkejluh bla monta taħbit fil-minuta. Isek għandek qalbet tħabbad. Ekku, ekku, ekku. Għallajt nindoq ftit it-tambur ta'? Naħsebhom mid-biżijiet storbi għal-ġurnata waħda. Tax kontent naħseb waqt il-missjoni tal-lum? Xiex. Kemm il-mużika hija mżewqa bi kliem u d-definizzjonijiet tagħha. Ekku, però laqgħet nitkellmu fuq kliem. Aħjar noħroġ dawk in-notes għax id-dictation insejta. Okej, hija ħanejnek. U forsi nagħtik xi kelma li tgħallimna llum. Tajjeb, mela tlaqna. L-ewwel waħda, rhythm. Hija bl-iktar waħda tricky li tibda. Narawkom għall-missjoni li jmiss. Allegra, Strauss, l-investigaturi.